L-eks Ministru Nazzjonalista u Deputat Jesmint Muljet jitkellem fil-Breakfast News ta' One dwar il-pjan tal-Partit Laburista fil-qasam tal-enerġija. Jgħid li l-pjan ippreżentat mill-Partit Laburistu huwa wieħed fattibbli u jfaħħar l-involviment tal-privat fil-proġett. Żgur li fattibbli il-prezzijiet hemm barra. Aħna ngħidu li Malta tħallas it-tielet l-ogħla prezzijiet l-Ewropa. Però il-prezzijiet l-Ewropa huma xi 153% iktar għoljin minn tal-Amerika u ma nafx kemm iktar għoljin xi 300% iktar għoljin minn taċ-Ċina. Ġifieri ara fejn din il-prezzijiet tagħna. Jiena qed ukoll li konna tħanna fisqa jista' kundannati li nħallsu l-ogħla tariffi. Jesmint Muljet jgħid li jiskanta li x'qed jintefa' tant dubju fuq l-arranġament li qed ikun propost. Jiena qed niskanta għalfejn ingħata tant dubju fuq arranġament ta' public-private partnership, meta arranġamenti ta' public-private partnerships isiru f'kull settur. Muljet jgħid li hu dejjem qal il-Gvern Nazzjonalista kellu prijoritajiet ħżiena fis-settur tal-enerġija. Fl-aħħar snin l-amministrazzjoni, il-Gvern, kemm taħħa priorità din l-isfida? Jiena ili nikkritika l-ixju tal-enerġija u kont nagħmel kritika għax kont ngħid li l-Gvern għamel prioritajiet ħżiena. Semma bħala eżempju kif il-Gvern għażel li jmur għal proġett tal-Smart Meters li sewa 80 miljun euro, meta dan ftit kien se jagħmel impatt fuq kemm iħallas il-konsumatur. U jiena kont ngħid imma għalfejn morna l-ewwel għall-Smart Meters u ma morniex pereżempju għal xi ħaġa tipo bini ta' terminal tal-gas biex mill-ewwel konna mmorru għal sors nadif tal-enerġija u li huwa irħas. U kienu ipenġulna li qisu li tagħmel terminal, qisu hija xi infrastruttura komplikatissima. Jitkellem ukoll dwar l-appelli li kienu jsiru fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista biex il-Gvern jippubblika r-rapporti dwar l-istudji li saru fuq il-gass. Meta aħna konna nsaqsu, għamilhom pubbliċi daw l-istudji. Lil-Tonio Fenek. Lil-Tonio Fenek, kien għandi żewġ PQs. Instanti kien numri tagħhom 21862 u 21663. Ma kienu jagħmluhom pubbliċi u kienu anzi għodejdunna ma nistgħux nagħmluha it-terminal tal-gas għax kien ikonna nsiru dependenti fuq vapuri ġejjin minn barra għal Malta kull ġimgħa biex jissupplixxu il-power station li tkun qed taħdem bil-gas. Qal li qatt ma ferma li il-Gvern biddel il-politika tiegħu u minflok mara l-power station li taħdem bil-gass għażel il-heavy fuel oil. Ma nafx donnu li jisna ridna nżommu dal-pajjiż dipendenti fuq ix-xiri ta' żjud tal xi raġuni ma nistax nifhimha jiena. Meta kulħadd kien jgħidlek li hija l-iktar ħaġa ovvja